L-ideali u l-virtujiet huma xi ħaġa li għalkemm diffiċli tiksibhom ituk direzzjoni l fejn trid tmur. F'dawn il-ftit minuti xtaqt propju nħares lejn l-ideali u l-virtujiet ta' politikant tajjeb. Għaliex jekk isejħulek onorevoli, trid iġġib ruħek onorevoli. Politikant tajjeb għandu jkun jaf jimmassimizza l-użu ta' riżorsi disponibbli. Dan ifakkarni f'Toni Bezzina, mhux hekk dak jaf ħafna kif jimmassimizza l-użu ta' riżorsi, jieħu r-riżorsi tal-gvern u waqt il-ħin tax-xogħol jintużaw fil-każin tal-Partit Nazzjonalista. Tajjeb hux. Idealment politikant għandu jkun astus fil-mod kif jinnegozja. L-eżempju per eċċellenza Tonio Fenek, mela bħala Ministru xtara t-tieni karozza tiegħu għal ftit inqas minn 2000 euro biex snin wara prova jbieħ għal kważi 8000. Li kieku stinka l-pajjiż daqskemm stinka biex jagħmel profitt mill-karozza, kieku Gonzi PN fuq ir-rubini ħalliena. Kuxjenza. Xtrajta oriġinarjament, xtrat mill-Ministeru, mill-Gvern. 25,000 euro. U inti xtrajta 3 jiem qabel l-elezzjoni inqas minn 2000 euro. Kont sa nispiċċa minn Ministru. Tajjeb, u allura dak huwa l-mument fejn inti taħdem dim xi aċċettabbli ma li tixrib dik is-somma miżera. Mhix somma miżera. Tagħmel differenza wkoll il-canvassers li jkollok. Però, għal kontrarju tal-każ Tawdex, idealment ma tispiċċax akkużat il-qorti b'xiri ta' voti minn fondi pubbliċi. Fuq kollox, importanti tkun taf il-qasam tiegħek sew. Ħu pereżempju lil Claudette Buttigieg, dik tant kemm toħroġ b'argumenti mill-arja li laqqas nazzar dan u rrapportawhom kollha. Qalet li taħt il-Labor mardu iżjed nies. Provat tikkritika l-gvern fuq sala li fetaħ il-gvern ta' qabel, kwotat ħażin fuq il-Pre-Operative Assessment Clinic, it-tobba tal-familja u l-ultrasound u l-istat kompli. U bħal onorevoli, jekk jagħmlulek xi biċċa xogħol, tħallas u tħallas fil-ħin. Nieħdu l-eżempju ta' Mario De Marco. Min wara 7 snin ma jkunx talbek imqar parti mill-ħlas. U jekk kif jgħidu kif tagħmel jagħmlulek, Jason Azzopardi jaf għandu naqra tankwiet. Għaliex dan l-aħħar rajnieh b'dik ix-xenata quddiem il-qorti għal każ li rajna għexierem bħalu. U mbagħad f'każ ieħor pretenda li jidħol fil-proċeduri tal-qorti u jibdel u l-ġudikant skont kif jaħseb hu. Mhux nuqqas ta' rispett lejn il-qorti dan u jekk kif tagħmel jagħmlulek ħajpretendi rispett lura. U li jkollok sens ta' familja hija xi ħaġa sabiħa, ma mhux bħal Chris Said u ħutu kważi ġabu il-Kunsill ta' Nadur isu negozju tal-familja. U ħutu bħala sindki taw mal-140 biċċa xogħol il-ħuhom liħor. All in the family hux. U l-konsistenza fl-argument bħal dawk li l-ewwel gergru kontra l-programm ta' ċittadinanza b'investiment u mbagħad issibhom minn ta' quddiem iġibu n-nies lejn pajjiżna. Ma nafx jien. Barra minn hekk irid ikollok kabinet viċin tal-poplu, mhux bħal dak li tażida lilu nnifsu u mbagħad wara li wedu li ħajtu allura għadu jkaxkru saqajhom. Tassew dak il-1,000,000 euro li kien tfadal ħallsuhom lura. Hija din il-good governance li jippretka dwarha Simon Busuttil. U għal dawk li dan is-servizz ma ġobhomx għaliex semmejna politikanti ta' naħa waħda biss, ngħidilkom li dan għamilni ħapposta biex inħallu x-xogħol għall-midja l-oħra u dik l-hekk imsejħa indipendenti, dik li fejn trid għandha arbi li tħalli l-blu għaddej u żżomm l-aħmar. Fuq kollox ħallejna x-xogħol għal ħaddieħor għaliex smajt li dan l-aħħar hawn iktar xogħol għal iktar nies. Saħħa.